Wara vjaġġ twil mill-Ġappun iċ-ċiklisti tal-Life Cycle waslu lura f'pajjiżna. Maratona li hija meqjusa bħala l-aktar waħda diffiċli li qatt affaċċjaw iċ-ċiklisti, kif spjegawna ċ-ċiklisti stess li deru xi ftit għajjenin. Is-sena kienet waħda mill-aktar diffiċli nipparagunawha ma' dik tal-Awstralja. Dik kienet waħda mill-iktar ibsin imma waħda mill-isbaħ. Madankollu minkejja d-diffikultajiet li ltaqgħu magħhom iċ-ċiklist Colin Darmanin qal li l-mument li wieħed ilesti din il-maratona jinsa kull ostaklu li ltaqgħu miegħu. Imma overall, mbagħad meta tasal u jkollok welcome mill-Ġappuniżi tal-meravilja. F'din il-maratona ċ-ċiklist Robert Zammit kellu aċċident u ingħata kura l-isptar Tem. Iżda ħassejtni tajjeb għaltulhom u do paċenza għaltulhom erġgħu ħuduni fil-post fejn kien l-accident ħalli niġi kompli rotta minn hemm. Dan kien possibbli grazzi għall-għaqda li qawwiet qalb il-grupp. Sħabek ituk moral għax kelli support qawwi. Oħrajn ma kellhomx ix-xorti li jaslu sal-aħħar minħabba d-diffikultajiet li nqalgħu bħal Stephanie Mikallef. Iżda dan ma qatax qalb lil din il-parteċipanta. Suppost nixtieq nerġa' nipprova nagħmilha. Fost iċ-ċabċib u l-entużjażmu li ħakem il-qraba taċ-ċiklisti, grupp ta' tfal laqgħu lill-ġenituri nanniet u tzijiet bil-messaġġ merħba lura kburin bikom.